Nilqakom għal konferenza ġenerali li ser tarprova il-manifest tal-Partit Laburista. Insellem lilkom li tinsabu hawnhekk fis-sala ta' Dar il-Mediterran għall-konferenzi, insellem lill-membri ta' din il-konferenza ġenerali, insellem lill-korpi kostitwiti and a welcome to the members of the Diplomatic Corps. Uffiċjalment issa ser nagħtu bidu għal din il-konferenza ġenerali. Pajjiżna huwa darna. Malta għawdex huma monija b'ġawwar naturali u storiċi uniċi. Dawn huma l-elementi li sawruna bħala poplu, li għamluna dak li aħna llum. U għandna responsabilità li nindukraw dan il-wirt biex nkun nistangawtuh aħna u lidna u dawk li għatir tiġu warajna. Wettaqna proġetti ambjentali kbar. Spazji miftuħa biex igawduhom il-familji, proġetti favur arja nadifa u baħar aktar nadif, u ċentri tal-ibliet l-irħula isbaħ. Hekk kif l-aħħar snin wettaqna riġenerazzjoni sieħa ta' infrastruttura ta' pajjiżna, issa jmissi nagħmlu investiment bla preċedent fl-ambjent ta' pajjiżna. Dan huwa investiment fil-benessri tan-nies, fis-saħħa tagħhom u fil-kwalità ta' ħajja li jgħixu. Flimkien se nagħtu dan il-pajjiż ambjent isbaħ. U issa nibdew billi nsejjaħ fuq il-palk lill-Deputat Prim Ministru Chris Fearne sabiex jindirizza lil din il-konferenza ġenerali. Delegati u ħbieb, Malta u Għawdex, merħba. Il-futur ta' pajjiżna, il-futur ta' ħajjitna, il-futur tagħna u ta' wliedna, il-futur ta' Malta u Għawdex mal-Partit Laburista huwa futur sabiħ. Fis-26 ta' Marzu, meta mmorru nivvutaw, ma ħanniex ħankun qegħdin nivvutaw għal dakinhar jew għall-għada meta jħorġ ir-riżultat. Li mhux bħal meta jkun hemm xi żewġ teams qed jilagħbu fil-finali taċ-Champions League. Jekk jarbaħ it-tim tiegħek toħroġ id-doqq u tinkil tal-oħrajn, jiġi l-għada u jgħaddi kollox. Fis-26 ta' Marzu ħankunu qegħdin nivvutaw għal kif irridu ngħixu ħajjitna għal 5 snin li ġejjin. Fis-26 ta' Marzu ħankunu rridu nivvutaw għal kif irridu illi tkun Malta fil-futur tagħna. Nkunu qegħdin nivvutaw għal futur tagħna u għal futur ta' wliedna. U għalhekk fis-26 ta' Marzu id-deċiżjoni għandha tkun u b'dawn il-15 ta' kampanja elettorali li fadal. Id-deċiżjoni li rridu naħsbu fuqha trid tkun ta' kif irridu ngħixu ħajjitna fis-snin li ġejjin, kif irridu naraw il-pajjiżna jiżviluppa fis-snin li ġejjin, x'irridu naraw għal uliedna fis-snin li ġejjin, u mbagħad irridu niddeċiedu min huwa kapaċi illi jħodna lejn dik il-ħolma. Dak irridu niddeċiedu fis-26 ta' Marzu. U allura l-għażla hija bejn min laqqas kapaċi imexxi partit nazzjonalista mifrut, midjun, bla idejat. Jew min id-dinja kollha għarfet illi waqt is-sentej bsin tal-pandemija kellu l-aħjar tmexxija possibbli. Iva, kienu il-frontliners tagħna l-eroj. Imma l-frontliners tagħna li nirringrazzjawhom qalbna kollha imxew fuq deċiżjonijiet illi ħadna bħala gvern flimkien. Deċiżjonijiet kultant ibsin, deċiżjonijiet kultant koraġġużi, imma deċiżjonijiet f'waqthom u deċiżjonijiet tajbin. U allura
Fis-26 ta' Marzu l-għażla hija bejn min għas kapaċi imexxi pajjiż u min ħariġna ta' rġiel quddiem id-dinja kollha f'sentej mill-aktar diffiċli li qatt ra pajjiżna. Dik hija d-deċiżjoni li rridu nagħmlu. Dawk huma l-għażliet li għandu l-poplu quddiemu. Pallum, palada 15. Aħna għandna n-nies kapaċi illi jmexxu lil Malta, għandna il-mexxejja kapaċi, għandna t-tim ta' kandidati kapaċi, għandna l-partit illi huwa kapaċi illi jwassal għal Malta għal dil ħolma tagħna, għal dil viżjoni tagħna. U aħna ivu. Mbagħad mhux in-nies kapaċi biss għandna il-pjan. Illum nkunu qed nippruvaw il-manifest elettorali illi huwa l-pjan tagħna għal 5 snin li ġejjin. Għax aħna għal pajjiżna għandna ħolma. Aħna għandna ħolma illi bil-fiduċja tagħkom se nagħmluha realtà għal 5 snin oħra. Aħna għandna ħolma ta' ambjent aħjar. U din il-ħolma ta' ambjent aħjar bis-700 miljun euro illi ħankunu qegħdin nonfqu fuq 7 snin ħanagħmluha realtà aħjar. Ħanagħmluha realtà. Għandna ħolma illi naraw l-tfal u ż-żgħażagħ tagħna jilħqu il-potenzjal kollu illi huma kapaċi jilħqu. Dik il-ħolma irridu nagħmluha realtà. Għalhekk ħankunu qegħdin ngħinu lill-familji li qegħdin nrabbu billi nżidu nirdoppjaw iċ-children's allowance. Ħankunu qegħdin ngħinu l-istudenti b'laptops, b'tablets, b'kodba, b'internet minn ħlas. Ħankunu qegħdin nħajru aktar żgħażagħ illi jkomplu jistudjaw wara l-età ta' 16 sena, anke billi ntuhom grant ta' 1500 euro. Ħankunu qegħdin ngħinu l-istudenti fl-università, fl-EMCAS, fl-istituzzjonijiet l-oħra tal-edukazzjoni, billi nżidu nerġgħu l-istipendji għal sena oħra u snin oħra matul il-5 snin kollha li ġejjin. U din il-ħolma li naraw tfal u żgħażagħ tagħna jilħqu dak kollu li kapaċi jagħmlu bil-fiduċja tagħkom nagħmluha realtà. Għandna ħolma oħra illi naqsmu ma' żgħażagħ koppji żgħażagħ illi qegħdin ifendu l-ewwel darba rashom illi jkollhom id-dar tagħhom. U din il-ħolma anke b'iskemi li jeżistu imma wkoll botja ta' 10,000 euro fuq 10 snin ħankunu qegħdin nagħmluha realtà. Għandna ħolma ta' ekonomija aħjar, b'impjiegi u b'pagi aħjar. U għalhekk ħar naqsu it-taxxa fuq min jaħdem u sar naqsu t-taxxa fuq min ħaddem biex flimkien inkabru l-ekonomija u jkollna impjiegi u pagi aħjar għal kulħadd. Għandna l-ħolma li naraw li wara snin ta' ħidma u kontribut fis-soċjetà l-anzjani tagħna, l-pensjonani tagħna ikollhom moħħhom mistrieħ li għandhom finanzi sodi, għandhom finanzi komdi biex jgħixu f'kumdità u li għandhom servizz tas-saħħa eċċellenti biex meta jkollhom bżonnhom isibuh. Din hija l-ħolma għall-pensjonanti tagħna illi għalhekk ħanerġgħu nkomplu nżidu il-pensjonijiet sena wara sena wara sena wara sena. U mbagħad għandna ħolma iva li naqsmu ma' ħafna koppji li jixtiequ huma wkoll isiru ġenituri u għal raġunijiet mediċi ma jistgħux. U l-ħolma tagħna u l-ħolma tagħhom ħanagħmluha realtà għax fl-ewwel 100 jum ta' gvern laburista ġdid ħanagħmlu reviżjoni tal-liġi tal-IVF biex aktar ġkaża, aktar koppji ikunu jistgħu jsiru ġenituri ġewwa Malta stess. Ħanagħmlu din ħolma realtà. Dan huwa l-Partit Laburista. Din hija l-ħolma tagħna. Dan hu fejn irridu nieħdu magħkom u flimkien il-pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Ippermettuli fl-aħħar illi nagħlaq nota personali. Matul il-leġislatura li għaddiet kien hemm żewġ affarijiet, jew kien hemm ħaġa waħda simili illi ġrat fil-Partit Nazzjonalista u fil-Partit Laburista. Iż-żewġ partiti, it-tnej kellhom kontest, kellhom leadership campaign, kellhom kontest għal min ħajmexxihom. Però s-similarità tiqafaw għax waqt illi fil-Partit Nazzjonalista
dik il-kampanja, dik il-leadership campaign waslet għal-partit mifrut, Partit Nazzjonalista maqsum, Partit Nazzjonalista illi mimli ġlied intern u estern, min-naħa tagħna dik il-leadership campaign waslet biex mill-għada stess Robert Abela sabni spalla miegħu b'lealtà assoluta għal tmexxija tiegħu. Bdimna flimkien mill-għada matul is-snin tal-pandemija. Ħadna d-deċiżjonijiet flimkien u issa qegħdin hawnhekk flimkien. Malta, tim maqut, tim Malta. Il-Partit Laburista huwa partit maqut u jekk ittuna l-fiduċja ħana konna tmexxija maquda, ħajkonna gvern maqut, ħajkonna pajjiż maqut, Malta maquda, Malta flimkien. Grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi, Deputat Prim Ministru Chris Fearn. U issa nilqaw fostna lill-Inġinier Abigail Kutajjar li hija esperta teknika fil-qasam tal-enerġija. Insemmilkom, Ministri, Ħbieb u l-daw kollha li qed isegwuna. Illum qed jiġi mnedi manifest elettorali bi pjan ċar. Il-programm ta' ħidma ikun ibbażat fuq diversi prioritajiet. Iżda l-qafas fundamentali huwa l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dan huwa bbażat fuq ekonomija aktar sostenibbli. Il-barometru ta' kif qiegħed jitkejjel il-ġid tal-pajjiż huwa ċar. Id-diskussjonijiet mal-stakeholders li saru waslu għal impenn sostanzjali ta' 700 miljun euro fi spazji miftuħa u ħodor. Kemm huwa importanti li jkollok partit politiku li jisma'. Il-kelma sostenibilità sirna nisimgħu għal-ħin kollu, sakemm ma ngħidx bil-kemm ma ngħidx li xi kultant ukoll tkun abbużata. Illum se nkun qed naqsam ftit magħkom jiena x'naħseb fuq dan. Sabiex ikollna Malta aktar sostenibbli, il-mira prinċipali hija t-titjib fl-ambjent li eventwalment dan iwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar. Din il-viżjoni tassigura li bi strateġija, policies u targets konkreti nkunu nistgħu nimmiraw għal neutralità fil-klima sal-2050. Din il-viżjoni għandha tkun mira nazzjonali ta' pajjiż maqut. Il-Gvern qiegħed hemm biex ikun katalista, iżda nemmen li kull ċittadin u intrapriża għandhom ikunu hemmhekk biex jaffettwaw din il-bidla. Bħalissa id-dinja għaddejja minn sfidi kbar. Ftit nies jirrealizzaw li s-siemili tas-saħħa, l-enerġija hija s-sors ta' ħajja. Bħalissa ftit il-bot minna hemm pajjiżi li qegħdin isofru b'mod qawwi minn prezzijiet taż-żejt, tal-gass u anke ta' materja prima. Sabiex nagħti kuntest fl-aħħar jiem, il-prezz taż-żejt u l-gass żdied b'60%. Dan ifisser jekk inti normalment il-kont tal-elettriku jiġik 100 euro, issa jiġik 160 euro. Dan qed iwassal għall-inflazzjoni kbira u anke għal kriżi fis-settur tal-enerġija. Madankollu, lokalment, qed isir dak kollu neċessarju sabiex il-prezzijiet jibqgħu l-iktar baxxi u stabbli fl-Unjoni Ewropea. Quddiem sfidi internazzjonali huwa importanti li l-prijorità ta' pajjiżna tibqa' ffukata fuq enerġija sigura, iddiversifikata u affordabbli. L-isfida li qegħdin naffaċċjaw tista' tinbidel f'opportunità. Sabiex jiġri dan, irridu nkomplu ninvestu f'aktar teknoloġiji notfa.
F'dawn l-aħħar ġimgħat ilħaqna rekord ġdid fejn il-kapaċità li ġejja minn enerġija renovabbli laħqet il-205 megawatt. Dan jaċċedi l-kapaċità tal-interconnector u anke l-power station il-ġdida. F'din l-aħħar sena ġie mħabbar l-akbar pakkett ta' allokazzjoni fir-renovabbli fl-istorja ta' pajjiżna. Irridu nużaw aħjar ir-riżorsi tagħna bħal teknoloġiji solari, irdieden tar-riħ fuq l-ibħra tagħna, il-ħażna sa fuq l-art u l-idroġenu li għalih irnexxielna nġibu deroga. Dan itina opportunità fejn mhux biss niġġeneraw iżda wkoll nesportaw. Il-Gvern ġa għamel commitment ċar ta' investiment għat-tieni interconnector u diġà identifika żoni għal offshore renewables. Huma proġetti konkreti li mhux biss ikkunsidrati iżda wkoll studjati. Irridu nkunu ambizzjużi fil-miri tagħna u nippreparaw il-pjattaformi neċessarji sabiex nilqgħu proġetti pilota fir-riċerka u innovazzjoni. Il-Prim Ministru għadu kif ħabbar li Għawdex se tkun l-ewwel gżira li tiddependi kompletament mir-renovabbli. Billi nżommu l-kwalità tal-ħajja tan-nies fil-qalba ta' kull deċiżjoni li nieħdu qegħdin nassiguraw li kull ġurnata li tgħaddi hija opportunità mirbuħa. Dan huwa l-programm ta' ħidma li rrid nara jwassalna għal nifs ġdid. Għandna sfidi kbar verament, iżda nemmen li għandna opportunitajiet akbar. Lilin minn kull partit politiku bħala nazzjon maqut irridu nħarsu l-qudiem b'determinazzjoni u nibqgħu naħdmu b'mod konkret biex nindirizzaw it-tibdil fil-klima. Verament nemmen li triq mhijiex faċli, iżda nemmen ukoll li din hija l-unika tama li għandna għal Malta isbaħ. Grazzi. Grazzi lill-Inġinier Abigail Kutajar u issa nsejjaħ lil-Larkin Bonnici li huwa l-President tal-Fgura United Football Club. Kemmu sabiħ li ninsab hawn fostkom waqt din il-konferenza ġenerali tal-Partit Laburista. Jiena Larkin Bonnici, għandi 28 sena, resident il-Fgura u ilni għal dawn l-aħħar 8 snin nagħmel xogħol volontarjat faqda sportiva li bħalissa tħaddan ma' 300 tifel u tifla. Li taħdem ma' daqstant tfal u żgħażagħ ifisser li l-ħolm tagħhom u l-aspirazzjonijiet tagħhom tkun qed tagħmilhom tiegħek. Nistqar magħkom li dan huwa peace li huwa tqil, imma peace li huwa sabiħ ukoll. Fil-perkors ta' ħajti iltqajt ma' nies ninspirawni u qed nipprova nagħmel l-istess ħaġa maż-żgħażagħ li jiena niltaqa' magħhom ta' kuljum. Is-sabiħ li taħdem mat-tfal u żgħażagħ u l-legat tiegħek, il-legat tax-xogħol tiegħek jibqa' jgħix magħhom fl-opportunitajiet, fl-esperjenzi, fil-ħiliet u fil-valuri li tgħaddilhom. Minn dejjem emmint li l-isport għandu jintuża bħala mezz kruċjali kif l-tfal tagħna nindukrawhom b'mod holistiku. U għalhekk nilqa' b'sodisfazzjon il-proposta tal-Partit Laburista fuq is-sussidju għall-attivitajiet ekstrakurrikulari. Qed inħares ukoll il-qudiem biex irħula urbani bħal huwa l-Fgura nibbenefikaw minn iktar spazji ħodor u iktar faċilitajiet sportivi. Nistqar magħkom li weġġa u nweġġa sew meta nara min jaħseb li tfal u żgħażagħ tajbin biss biex joqogħdu fuq poltruna quddiem xi screen. L-esperjenza għalmitni li f'kull attività soċjali dejjem kienu tfal u żgħażagħ il-protagonisti.
Inħoss li għandna bżonn narmaw l-itfal u żgħażagħ tagħna bl-għodda neċessarja biex fil-waqt li jkunu protagonisti llum ikunu fl-aħjar pożizzjoni biex jitalmu jmexxuna fi żmien li ġej. Għalhekk nieħu pjaċir bil-proposti ta' laptops, tablets, kotba, internet bażiku b'xejn u żieda fl-istipendju hekk kif qed jipproponi l-Partit Laburista. Nieħu gost ukoll nara inizjattivi biex aħna żgħażagħ nagħmlu l-investiment ta' ħajjitna bi skemi bħal first time buyers kif ukoll dik tal-għotja tal-10,000 euro grant fuq 10 snin. Proposti li nemmen li juru tfal u żgħażagħ tagħna mhumiex biss il-futur imma wkoll il-preżent. Għalhekk nemmen li t-tfal tagħna għandna ntuhom il-fiduċja u mhux naqtaw qalbna minnhom. Nemmen li t-tfal tagħna għandna nixprunawhom u mhux niġġudikawhom. Nemmen li t-tfal tagħna għandna nfornuhom b'opportunitajiet u mhux nitfgħuhom fil-periferiji. U l-parir tiegħi li żgħażagħ fosthom dawk ukoll li se jivvutaw permezz tal-vot 16 u biex nhar is-26 ta' Marzu tibagħtu messaġġ b'saħħtu. X'inhi il-fema politika tagħkom, morru vvutaw u ħorġu waqdu dmirkom ħalli flimkien nibagħtu messaġġ li aħna żgħażagħ kapaċi nkunu responsabbli, li aħna żgħażagħ kapaċi nkunu maturi, li aħna żgħażagħ kapaċi nieħdu deċiżjoni u li fuq kollox li aħna żgħażagħ kapaċi nħobbu l-pajjiżna qalbna kollha. Nemmen bi sħiħ li l-proposti ppreżentati mill-Partit Laburista huma l-garanzija għall-futur taż-żgħażagħ taħt il-gwida tal-Prim Ministru Roberta Biela. Nirringrazzjakom. kollhom l-istess ċans sabiex jilħqu l-potenzjal tagħhom. Nemmnu li t-tfal kollha għandhom id-dritt li jitrabbew f'ambjent sabiħ, familji b'saħħithom u bl-aqwa edukazzjoni possibbli. Assikurajna li kulħadd f'Malta jkollu ċans li jaħdem. Naħdmu jitfid ma' kull min jaħdem u min iħaddem biex nikbru flimkien u jkollna aktar xogħol ta' kwalità dejjem ogħla. Poġġejna lil pajjiżna minn tal-ewwel fid-dinja fl-ugwaljanza. Nifirħu ma' dawk il-koppji li tajnihom iċ-ċans li jagħnqu lil uliedhom għall-ewwel darba u niċċelebraw ma' dawk il-koppji li nataw iċ-ċans li jiżżewġu u jrabbu l-ulied. Dan huwa l-moviment tal-opportunità lil kulħadd. Malta tal-imħabba, Malta tal-opportunitajiet. Din l-ewwel darba li bħala President ta' dan il-partit ser inkun qed impoġġi qudiemkom aktar tard manifest elettorali. U kemm jien gburija li hawn qudiemkom ser impoġġi għall-approvazzjoni l-manifest Malta flimkien. F'kull miżura ta' dan il-manifest hemm katina waħda li taqqat kollox, opportunitajiet ġodda. Opportunitajiet ġodda għal Malta u Għawdex, għaż-żgħażagħ u l-pensjonanti Maltin u Għawċin, għan-negozji, għal ħaddiema, għal familji u għat-tfal. Illum, il-11 ta' Marzu, ser jibqa' msemmi fl-istorja tal-Partit Laburista jekk ningħataw il-fiduċja u intom ser tkunu parti mill-istorja ta' din il-konferenza, l-ogħla organu ta' dan il-partit li ser tapprova dan il-manifest elettorali. Iżda dan il-jum il-11 ta' Marzu huwa sinifikattiv għalija wkoll personalment. Minħabba memorji diffiċli li kelli. Il-fatt li qiegħda f'din il-konferenza daqstant importanti għandu tifsira personali għax ikolli nistqar li s-soltu f'dan il-jum nippreferi nkun waħdi. 7 snin ilu eżatt, suppost din il-ġurnata kelli nkun mimlija ferħ u stennija għax suppost kont qed nistenna t-tarbija tiegħi
u kien ser jisimha Ġusem. Iżda ma kellux ikun hekk. U meta kelli 16 ġimgħa tqala wellit tarbija mejta. L-ġieħ tal-ħlas biex twellet tarbija mejta. U minix l-unika waħda li għaddejt minn din l-esperjenza, persważa li hawn minnkom hawn 20% tal-pregnancies jispiċċaw miscarriages u perċentwali minnhom late miscarriages. Qed nitkellem hawn għax naf dan is-suġġett kemm hu tabu u ma nixtiequx li jibqa' hekk. U wara dik it-trawma kien imiss trawma oħra. L-esperti l-ispeċjalista qalu lili u lill-partner tiegħi biex nagħmlu testijiet tad-demm sabiex jaraw jekk kellniex xi kondizzjoni ġenetika. U kien jerġa' jiġri l-istess jekk inkun pregnant. Tkun qalbek imtertqa għal numru ta' ġimgħat sakemm jasal ir-riżultat. U meta wasal ir-riżultat qalulna li ma kienx hemm problemi ġenetiċi, li dak li ġara kien riżultat ta' blood clot. U nistqar magħkom li ħadd nifs qawwi u ħadd ir-ruħ. Però wara ftit fis-silenzju bdejt naħseb bejni u bejn ruħi li kieku l-esperti qalulna li għandna problema bil-ġenetika tagħna. X'istajt nagħmel? U f'dawn il-każijiet hemm 3 għażliet. Jew ma jkollokx tfal, jew ikollok terġa' tipprova tfal bir-riskju li jiġrilek l-istess, ngħid għalija ma kontx nifla għax kont infarka, jew inkella ssifer barra minn Malta biex tagħmel it-trattament tal-IVF, diffikultà l ħafna koppji, speċjalment jekk ikunu ħadu loan fuq l-ewwel dar tagħhom. U dakinhar meta kont irċevejt dawk ir-riżultati, għamilt weda lili nnifsi li jekk ikolli l-opportunità naħdem biex ħadd ma jkun imċaħħad mid-dritt li jkollu tfal. U għaw nixtieq naqsam esperjenza oħra li kelli, din id-darba mal-Prim Ministru. Jiena u l-Prim Ministru ntqajna ma' koppji li għandhom kondizzjonijiet ġenetiċi u minkejja l-avvanzi kbar li għamel dan il-Gvern fil-qasam tal-IVF għandhom bżonn ir-riformi li qed jiġu proposti f'dan il-manifest elettorali sabiex isiru ġenituri. U niftakar wara li spiċċajna minn din il-laqa kienu għal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Il-Prim Ministru qal li titlaqx id-dar ejja ħanibqgħu niddiskutu fuq din il-proposta u niftakar qafasna l-buttuna tal-lift u kien hemm wieħed mit-tim tagħna kellu backpack fuqu u qalilna sejjer nara logħba futbol id-dar. U l-Prim Ministru qallu tmur xejn insa li tara l-logħba għax din il-proposta ħanlestuha illum u ħadkun parti mill-manifest elettorali. Quddiem istess kien hemm min qal lill-Prim Ministru insija din il-proposta tagħmilix fil-manifest għax se tkun perikoluża. Iżda l-Prim Ministru mhux tal-li baqa' għaddej tal-li kommetta ruħu li jekk ningħataw il-fiduċja din il-proposta ssir fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista. U hemmhekk jien rajt l-element ta' Robert Uman, ta' Robert Missier jispikka fuq kollox. Grazzi għal Robert Abela, illum nista' ngħid li żammejt mal-weda li għamilt lili nnifsi. U li kieku kelli nirfes Malta l-ewwel darba u ma nafx ġara f'dawn is-sentejn, fuq din id-deċiżjoni biss, il-Prim Ministru Robert Abela ħaqqu vot b'saħħtu. Għax statista ma jimxix bil-politika tal-voti, iżda jaġixxi u jattwa fl-interess tal-Maltin u l-Awċin kollha. Jaġixxi fl-interess tal-minoritajiet. Aħseb u wara kemm il-Prim Ministru Robert Abela ħaqqu li kulħadd joħroġ jivvota fis-26 ta' Marzu wara dawn is-sentejn ta' deċiżjonijiet. Deċiżjonijiet li bidlu ħajjet in-nies b'mod pożittiv. Id-deċiżjoni li ħal Prim Ministru permezz ta' dan il-manifest ta' wraġġ ta' tama għal min pregnancy test wara ieħor negattiv jibki u jħossu mfarrak f'kamra tal-banju probabbli waħdu. Ta' wraġġ ta' tama għal min miscarriage wara l-ieħor iħoss parti minnu qed tmut ukoll. Ta' wraġġ ta' tama
għal min qed jipprova l-IVF iżda jaqta' qalbu. Wieħed minn kull 6 f'pajjiżna ibati minn infertilità. Grazzi għal dan il-manifest issa għandi moħħi mistrieħ li t-tfal tagħna la jikbru ser ikollhom l-opportunità huma wkoll daqs barranin tfal barranin li jsiru ġenituri. Għax dan huwa l-akbar wirt li nistgħu nħallu lil uliedna, il-wirt tal-opportunitajiet. U mhux f'dan il-qasam biss, iżda fuq smoħra. L-opportunità li jimmirħu, li jagħmlu lil dak li jħobbu lil min iridu, li they feel comfortable in their own skin, li jeċċellaw fl-isports u fl-arti, għalhekk lotja ta' 300 euro, li rispettivament mill-liema familja ġej ikollok dritt sabiex ikollok laptop, uniformi, setta kodba b'xejn. Fil-verità, il-garanzija ta' tfal hija garanzija ta' Malta ta' opportunitajiet għat-tfal kollha Maltin u Għawċin, irrispettivament mill-liema familja ġejjin. Opportunitajiet ukoll li tfajla tkun tista' taċċessa l-morning after pill u l-contraceptive pill sabiex tiddeċidijiet dwar ħajjitha. Opportunità għaż-żgħażagħ li jkomplu jistudjaw u għalhekk lotja lilhom jew lill-ġenituri tagħhom ta' 1500 euro. Opportunità biex iż-żgħażagħ isiru sidien ta' djarhom għalhekk titnaqqas mill-loan is-somma ta' 10,000 euro fuq 10 snin. Dan huwa manifest ta' opportunitajiet, riżultat ta' ħafna nies li ħadmu ġranet u iljieli sħaħ immexxijin minn Daniel Mikallef. Grazzi Daniel. Grazzi lit-tim ukoll ta' Daniel, Ryan Spanjol, Tyson Fenek u ħafna oħrajn li lanqas biss ikunu jridu jissemmew. Iżda x-xogħol tagħhom jirriżulta fit-titjib li ser jesperjenzaw f'ħajjithom il-Maltin u l-Għawċin. Tafu li dak li wedu aħna wettquh. Tafu li dan il-manifest huwa mimli opportunitajiet u l-opportunitajiet ser isiru realtà. Malta jixirqilha dawn l-opportunitajiet. Flimkien ħdimna fil-momenti diffiċli. Nafu minn xi għaddejna f'dawn l-aħħar sentejn u issa preparati għal dak li ġej. Dawn l-opportunitajiet jistgħu jitwettqu biss jekk tkunu parti attiva f'dan il-moment kruċjali għal 5 snin li ġejjin. Oħorġu għatu l-vot tagħkom lil dan il-manifest tal-Partit Laburista. Manifest magħmul minn Robert Abela bħala mexxej tal-Partit Laburista u li ser jitwettaq minn Robert Abela bħala Prim Ministru ta' Malta u Għawdex jekk jingħataw il-fiduċja. Dan hu l-ewwel manifest ta' Robert Abela, il-manifest Malta flimkien. Nirringrazzjakom. Grazzi. U issa huwa ta' pjaċir tiegħi li nilqgħu fostna il-koppja Amanda u Manuel de Gabriele. Nilqakom hawn. Grazzi. Illum ħassejna li kellna nkunu aħna kuraġġużi u niġu hawnhekk naqsmu l-istorja tagħna magħkom. Daqs 4 snin ilu jiena u Manuel sirna ġenituri għall-ewwel darba. Andrea kien l-ewwel wild fil-familji tagħna. Tistgħu biss timmaġinaw il-ferħ kbir li ġab miegħu. Niftakar waqt li kont bil-lif tal-maternità kienet l-għaxqa tiegħi nieħu lil Andrea għal xi passiġġata jew għal xi sezzjoni taqra miegħi li kienu jsiru fil-komunità. Hemmhekk konna niltaqgħu ma' ġenituri u tfal oħra. M'għadhomx wisq
biex innutajt li Andrea ma kienx qed jirreaġixxi bħal tfal oħra tal-istess età tiegħu. Kien hawnhekk li jiena u Manuel iddeċidejna li nieħdu l-Andrea għal xi testijiet. Wara ħafna testijiet u qtieħ ta' qalb ħadna l-aħbar li ebda ġenitur ma jkun jixtieq li jisma'. Andrea kellu l-kundizzjoni tal-GM1 gangliosidosis. Meta t-tabib qal li b'din il-kondizzjoni jien bqajt inħares lih, qatt qabel ma kont smajt biha. Fi ftit kliem din hija kundizzjoni rari u severa. Tfal li jbatu b'din il-kundizzjoni ma jgħixux iktar minn sentejn. U kura li m'hawnx. Lil Andrea konna nħobbuh u meta sirna nafu li għandu din il-kundizzjoni, sirna nħobbuh ħafna u ħafna iktar. Blajnuna tan-nurses u t-tobba li minn hawn minn qalbi nixtieq nirringrazzjahom, għamilna minn kollox biex l-Andrea ntuh l-iktar ħajja komda possibbli. Manuel ir-raġel tiegħi mhux biss kien ta' spalla lija, iżda kien il-missier perfett. Ħanħalli lilu jkompli jirrakkontalkom il-mumenti diffiċli għaddejna minnhom, għax għalija għadhom ħafna diffiċli biex nirrakkontom. Aktar ma beda jgħaddi żmien, il-kundizzjoni ta' Andrea aktar bdiet tiggrava. Ippruvaw immaġinaw x'kien baqa' fina bħala ġenituri meta tara tarbija ta' sena tixrob minn pipe li jidħol minn ġom neħra għal ġol istonku. Tingħata mediċina apposta biex tnaqqas l-ammont ta' likwidu fil-ħalq biex ma tifgax. Maskra tal-ossiġnu kull satejn. U ma nafx kemm il-darba matul il-ġurnata bis-saħħa ta' apparat apposta innatfu imnieħer Andrea biex forsi jkun jista' jieħu nifs tajjeb. Waħda mill-arġranet ta' ħajjitna kienet meta proprju għodwa minnhom fil-għodu kelli noħroġ lit-tifel kważi mejjed f'idi għal ġol ambulanza u dritt l-isptar. Nistqar magħkom, l-aħħar xahar li qattajna l-isptar kien kif wisq għalina bħala ġenituri. Esperjenza li ħateqpa' timbrata f'moħħna tul ħajjitna kollha. Xahar li fih tara lil ibnek intubat darbtejn. Ma nafx kemm il-magna mqabda miegħu. Mediċina kontra mediċina u xorta waħda tara ħsejja lura kull ġurnata. Kundizzjoni kifra ħafna għax ma tista' tagħmel xejn kontra l-qawwa tagħha. Sfortunatament din il-battalja ntrebħet minn din il-kundizzjoni kifra għax Andrea ħallina fl-età ta' sena u 4 xhur. Hawnhekk inkompli ma' Amanda u minn qalbna nirringrazzjaw wkoll il-ġenituri tagħna, lil ħutna, raba, ħbieb, diretturi u management tal-postijiet tax-xogħol tagħna li jgħixu magħna din it-tbatija kienu ta' kuraġġ u minn hawn nirringrazzjawhom ħafna minn qalbna. Għalkemm il-vojt li ħalla Andrea għadna nħossuh sal-ġurnata tal-lum, xorta waħda x-xewqa tagħna teqpa' li nerġgħu nsiru ġenituri. Min jaf il-ġenituri kollha li hawn preżenti hawnhekk x'ferħ tħossu meta tfal tagħkom jgħidulkom pa jew ma. Min jaf is-sodisfazzjon tagħkom f'jum l-omm u f'jum il-missier nistqar magħkom, inkun nixtieq li dawn il-ġranet ma jaslu qatt. Dawn il-ġranet għalina għadhom biss xewqa u ħolma, però ninsabu fiduċjużi li bl-emendi li qed jiġu proposti lill-liġi tal-IVF din l-ikbar xewqa l għandna tista' ssir realtà. Peress li l-kundizzjoni tal-GM1 hija waħda ġenetika,
Sfortunatament, din tista' taffettwa kull wilt li nippjanaw. Tant kienet trauma kbira li tara lil libnek jgħaddi minn daqshekk sofferenza u skumdità li ma nixtiequ lil ħadd li jgħaddi minnha, aħseb u wara kemm nerġgħu nesperjenzaw l-istess sitwazzjoni fil-futur. Bl-għajnuna tal-IVF bit-teknoloġija ġdida, aħna jista' jerġa' jkollna l-privileġġ li x-xewqa tagħna ssir realtà. Din mhix biss ix-xewqa tagħna, imma bis-saħħa ta' dawn l-emendi ħajjiġu mejjuna ħafna koppji li forsi iva qed jiġġieldu din it-tbatija fi skitt ta' darhom. Nagħlaq dan il-messaġġ b'appell u ħsieb żgħir. Tkunux insensittivi fi kliemkom. Dawn iċ-ċirkustanzi m'għandhomx kulur. Min jgħid li xi ħadd qed jinqeda bina għax aħna vulnerabbli, ikun qed joffendi mhux biss lilna, imma l-ħafna koppji oħra bħalna. Jaf bi kliemkom qed tweġġgħu nies li forsi preżentament mhumiex b'saħħithom biżżejjed biex jelbu dawn l-isfidi. Li niġu u naqsmu l-esperjenza tagħna magħkom ma kienx deċiżjoni faċli. Stajna qbajna d-dar, nitkissru fuq il-passat tagħna u nittamaw u nimmaġinaw il-futur. Imma le, id-determinazzjoni u l-kuraġġ tagħna wasluna sawn. Maħniex hawn biex titħassruna, iżda qegħdin hawn biex iwasslu il-messaġġ favur il-bżonn ta' dawn l-emendi, għax nafu li bis-saħħa ta' dawn l-emendi aħna u koppji oħra bħalna qed naraw futur bħala ġenituri prospettivi. If you believe strongly in something, don't be afraid to fight for it. Iva, hekk għamilna u hekk ħaneqgħu nagħmlu għax aħna u ħafna koppji oħra bħalna għandu jkollna ċans ugwali daqs kulħadd. Grazzi ħafna. Il-kwalità tal-ħajja ma nkejluwix biss mill-ġid materjali, iżda għalina l-kwalità tal-ħajja hija il-ħin mal-familja li naraw li ta' madwarna jikbru u jirnexxu. Li kollok arranġamenti ta' xogħol flessibbli sabiex tqatta' aktar ħin mal-familja tiegħek. B'dak li nagħmlu rridu li inti tkun b'saħħtek, attiv u li jkollok l-ispazju meħtieġ biex tkun tista' tipprattika l-isports u l-attività fiżika. Hekk ukoll l-arti u l-kultura. Kejli ieħor importanti li bih inkejlu t-titjib fil-kwalità tal-ħajja f'Malta u Għawdex. Fuq kollox, il-kwalità tal-ħajja hija ambjent naturali sabiħ, kampanja indokrata bl-aħjar ikel frisku ġenwin. Il-kwalità tal-ħajja tmexxina f'dak kollu li nagħmlu biex inti tgħix ħajja aħjar mal-familja tiegħek, biex nibnu futur aħjar għal pajjiżna. Flimkien. Nistiden issa lil Matthew Zerafa li hu gradwat fl-istudji ta' relazzjonijiet barranin u masters fl-intelligenza u s-sigurtà u ħadem f'dawn l-aħħar 5 snin fil-qasam soċjali u akkomodazzjoni.
Ħbib, nistqar magħkom il-lejla li fil-ġranet li għaddew, issa diġà kważi 15, ħajt inbidlet. Fil-ġranet li għaddew kellna tarbija u għall-ewwel darba sirna missier u om. U nistqar magħkom għadni marqax lejl sħiħ minn dakinhar. Sirna però fuq kollox ġenituri. Ir-rwol li bla ma trid fi ftit sigħat jimlik b'entużjażmu iżda jimlik ukoll b'responsabbiltà. Tibda tifhem bil-mod kif fejn kont tieħu deċiżjoni f'tebqatajn, kif wara kollox tħoss li kien l-aħjar għalik. Illum trid tiddeċiedi għal ibnek. Kull deċiżjoni li kienet taffettwa lilek, issa taffettwa lilu. Issa trid taħseb għall-familja. Tinbidillek il-perspettiva. Issir waħda kemm xejn aktar fit-tul. Wara li l-involut issa l-numru ta' snin, impoġġi anka l-politika soċjali f'perspettiva aħjar. Nifhem iktar kemm familja fil-bżonn tal-istabilità teħtieġ garanzija dejjema. Għalhekk qabel xejn, min jaħmel politika soċjali jrid ikollu l-valuri f'posthom. Sodi. Valuri tat-tiben ma joffrux garanzija f'dan l-aspett. Il-valuri soċjali jew ikollok jew ma jkollokx. U turi li għandek meta tisma' u taġixxi l-aktar fis-sija tal-prova. Bħal familja, partit u gvern jeħtieġ min imexxihom, min jieħu deċiżjoni tajbin u għaqlin, wara li tkun ħsieb tal-ulied għan-nies Maltin u Għawċin. Bħal ġenitur mexxejjem bżonn li jkollu kwalitajiet qabel xejn li huma msawra fuq il-valuri sodi u nistennew minnu bħal uliedu li joffri s-serħan il-moħħ. Iżda jekk xejn nistennew il-fiduċja. Fiduċja li tingħata b'rispett u rridu neżerċitawha b'rispett. Il-fiduċja ma tridx tittieħed for granted, iżda trid taħdem għaliha. Meta nħares lejn ix-xogħol li wettaqna fl-akkomodazzjoni soċjali u fil-bqija tas-soċjal u kif il-gvern reġa' ritorna f'dan il-qasam wara nuqqas kemm xejn twil, nara settur li ssaħħaħ u nagħta l-importanza li tixraqlu. Nara li tpoġġa pedament sod biex fuqu jikbru familji żgħażagħ, li jikbru tfal f'kundizzjonijiet aħjar milli kellhom u soċjetà aktar ġusta minn dik li writna. Nara lek ħsieb fit-tul li ma jaqafx mal-bżonnijiet rikorrenti tal-lum imma jlesti l-pajjiż għal bidliet li għadhom ġejjin. Dan naraħ fil-qasam tal-kirjiet fejn bil-fiduċja tal-Prim Ministru Roberta Bela irnexxielna niksbu fiduċja tas-sidien u tal-inkwilini f'suq tal-kera ta' qabel il-95 li kien qed ipoġġi teddida għal dar ta' ħafna familji. Irnexxielna nagħtu tama lis-sidien u serħan il-moħħ lil min jikri. Nies li llum hemm min qed jaħsibha joħdilhom xlura dak li kisbu b'riforma tant sensittiva. Il-politika soċjali llum fil-gvern immexxi minn Roberta Bela ħadet xejra oħra, impetu ġdid. Xejra li tfittex aktar id-dialogu imma fuq kollox għal dak li jwassal għal azzjoni konkreta. Tibda mill-arfin, mill-istudju tas-sitwazzjoni preżenti, tkompli mbagħad mal-stakeholders u dawk kollha involuti. U tgħaddi biex titfassal b'mod pjanat u programmat. Il-politika soċjali llum hija intrinsikament marbuta mal-kwalità tal-ħajja li rridu ngħixu aħna u li jgħixu ta' warajna. Iffukata fuq fejn sejra s-soċjetà tagħna fejn irridu li jterqu wliedna u x'legat se nħallulhom. F'xogħli fimt li ħafna nies għadna ma wasalniex magħhom. U għadna ma lħaqnihomx u dawn f'xogħolna rridu naraw li jibqgħu qudiemna. In-nies tawna l-fiduċja, f'dawna biex nieħdu ħsieb pajjiżhom. B'rispett sħiħ irridu nsarfu din l-istess fiduċja billi nisimgħu aktar, nifhmu aktar u fuq kollox biex nieħdu deċiżjonijiet għaqlin u nofru tama lil dawn in-nies ukoll. Il-manifest naf li tħejja f'dan l-ispirtu li ħares lejn il-futur, lejn dak li ġej u x'pajjiż irridu nħallu. Personalment nixtieq nirringrazzja lit-tim li ħadem bi sħiħ fuq il-manifest u għax naf personalment kemm saret ħidma biex l-idea ta' kulħadd jiġu inklużi u studjati. Manifest l-istess li ħares b'entużjażmu iżda b'responsabbiltà. F'dan l-ambitu, iffukat fuq il-futur, laqtitni b'mod partikolari il-garanzija tfal. Lilin mill-buzzwords, il-garanzija toffri sostanza konkreta, bħal żieda fi Children's Allowance,
żieda fl-in-work benefit tal-ġenituri, tisħiħ tal-ħiliet diġitali, għajnuna biex kull tifel u tifla jipparteċipaw f'attivitajiet ta' arti, sport u kultura. Proposta oħra l-qalbi hija propju dik li jinxtraw setta kodba fuq bażi annwali sabiex ftit timbena librerija ta' kodba tfal. Il-garanzija tfal tfisser għalhekk li nagħtu opportunità indaqs lil kull tifel u tifla f'Malta. Li nagħtu l-istess għodda biex kull tifel u tifla f'Malta jibdew bl-istess ċans biex jgħixu ħajja li tixraqilhom. Laqtitni il-garanzija taż-żgħażagħ għax fiha tiġbor dak kollu li għandu jkollu manifest elettorali. Dokument konkret li joffri tama u jimla ġenerazzjoni sħiħa bil-fiduċja għal dak li ġej. Dokument li jagħti l-empowerment lil ġenerazzjoni sħiħa. Fuq kollox laqtitni għax tiġbor dak kollu li nemmen li għandha tkun il-politika soċjali. X'imkien darba qrajt li d-dinja ma nirtuwix mingħand missierna, imma nisselfuha mingħand uliedna. Dan l-aħħar bir-raġun tajt iktar ħsieb u fimt eżatt din xi tfisser. Jekk nibnu l-politika soċjali tagħna fuq dan il-ħsieb, kif qed jagħmel il-manifest, nibnu tassew soċjetà fuq is-sisien tal-ġustizzja u tal-opportunità. Dak li nixtiequ nħallu lil uliedna. Grazzi. Grazzi ħafna Matthew u wissa nilqgħu fostna lid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Micallef. Grazzi Ramona, imnalla kien hemm Matthew wara Amanda u Manuel għax ma kontx inkun kapaċi nitlaq. U jekk qabel tlajtaw kont pjanajt li nibda biex ngħidilkom kemm jien gburi b'dan il-manifest elettorali, bl-1000 proposta li fih illum dik il-waħda li ħadd indirizza l-ħtiġijiet tagħkom super gburi. X'ma nimbuttawx għaliha, x'ma tkunx waħda mill-ewwel prijoritajiet li nsemmu. Programm li għandna huwa strutturat, jaħseb f'kulħadd u jħares lil hinn mill-leġislatura waħda. Programm li jġeddet il-viżjoni tagħna għal dan il-pajjiż. Manifest li jekk taqqat il-proċess kollu fisser aktar minn sena u nofs xogħol. Xogħol bil-kwiet, mingħajr ħafna pompa, għax inutli toqgħod iddoq ħafna trombi. Li jott huwa li meta jasal il-mument tal-prova, ix-xogħol jitkellem għalik u mhux bil-maqlub kif ġralu ħadd ieħor. U minn fejn tlaqna, il-proċess mit-tidea. Dak kien il-pedament tal-manifest elettorali li għandna qudiemna llum. 10 policy fora li fissru l-involviment ta' mijiet ta' persuni li flimkien wettqu mijiet ta' laqat ta' konsultazzjoni ma' stakeholders, individwi u anke entitajiet. Hemm nies li qed isegwuna minn ġo djarhom li batunna sempliċement email bl-idea tagħhom li kif ħajflu l-manifest ħajaraw l-idea tagħhom qiegħda hemm għax aħna nilqgħu l-idejat ta' kulħadd. Għal min jiftakar, f'Settembru l-għadda konna f'konferenza politika f'Taqali. Kont għedtilkom li l-mit-idea setgħu kienu 1000 proposta. Kien hemm minħaseb li qed nisaġera. Fil-verità l-abbozz tal-manifest kien lest u kont naf eżatt x'qed ngħid. U l-1000 proposta llum qegħdin hawn biex jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja isiru l-programm tal-Gvern għal 5 snin li ġejjin. Manifest imqassam fuq 20 kapitlu, wieħed jibni fuq l-ieħor. Ħoloq tal-istess katina. Li jaqadhom huwa l-kwalità tal-ħajja, il-kontinwità fuq il-ħafna tajjeb li għamilna. Nenfasizza ħafna tajjeb.
ara ma nħallux min jipprova jikteb l-istorja tagħna. U iva, bidla fid-direzzjoni fejn stajna mill-aħjar u l-prioritajiet il-ġodda tagħna. Hekk kif tħabbret l-elezzjoni 8 sigħat wara, konna qed inħabbru l-ewwel proposti tagħna. Għajna nagħmlu hekk kuljum, nispjegaw u l-messaġġ tagħna qed jasal. Sallum ħabbarna mal-100 proposta minn 1000. U aħna dak li ħabbarna huwa parti mill-manifest, mhux bil-maqlub bħal ħadd ieħor, iħabbar u jmur jaġġorna il-manifest tiegħu. Il-lejla imma ħanifoka ftit fuq affarijiet li għadhom ma tħabbrux. Għalkemm minn dak li tħabbar hemm ħafna li huwa l-qalbi ħafna, nistqar li waħda mill-aktar proposti għal-qalbi hija waħda li ħabbar il-Prim Ministru fejn ser insaħħu lotja għal ġenituri ta' adulti b'diżabilità severa bi kważi 10 darbiet. Minn 500 euro fis-sena għal nofs il-paga minima, kważi 5,000 fis-sena. U ser nagħti ħarsa lejn wħud mill-miżuri, ħafna minnhom japplikaw għal sezzjonijiet żgħar tal-popolazzjoni. Proposti li ħafna drabi ma jsibux ruhom fil-headlines, iżda lina kulħadd huwa importanti. Ser nibda biskema 9. Forsa ħafna laqqas bits qatt semgħu biha. Din hija skema li ġiet introdotta madwar 5-6 snin ilu u tgħin lil tfal vulnerabbli billi toffrilhom għażla minn diversi għajnuniet fil-bidu tas-sena skolastika. Għandhom għażla bejn uniformi b'xejn, lunch kuljum l-iskola, photocopies, attivitajiet ekstrakurrikulari u anke stationery. Inizjattiva tassew tajba u konna qed nevalwaw staqsejna lilna nfusna imma għalfejn għandha tkun għażla. Qed nitkellmu fuq tfal li għandhom u ġejjin minn ċirkostanzi diffiċli. Irridu ngħinuhom kemm nistgħu. U għalhekk li dawk l-għażliet li semmejt li għandhom sal-lum mhux ser jibqgħu għażliet. Iżda se jkunu intitolati għalihom kollha kemm huma. Proposta oħra l-qalbi ħafna li bażikament tagħlaq iċ-ċirku ta' servizzi għal tfal u żgħażagħ li għaddejjin minn diffikultajiet. Wara l-ftuħ taċ-ċentru tal-Ibwar ftit ġimgħat ilu, proġett eċċezzjonali, ser niftħu Secure Care Facility li toffri servizzi ta' riabilitazzjoni għal adolescenti bi problemi serji ta' mġieba. Għalina kull tifel u tifla għandhom valur. U rridu nagħtu l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba', il-ħames jekk hemm bżonn il-100 ċans biex it-tfal tagħna jkollhom l-opportunitajiet kollha. Ser naqbes għal suġġett ieħor, l-identità tagħna bħala Maltin. Jekk hemm aspett li jiddistingwi l-identità tagħna hija l-lingwa, l-ilsien Malti. Speċjalment ta' età żgħira u li jidna kapaċi jitgħallmu bosta lingwi. Iżda għandna fenomenu li sinċerament jiena qatt ma smajt li jeżisti f'pajjiż ieħor. Qatt ma smajt b'tifel Taljan li ma jafx jitkellem bit-Taljan. Qatt ma smajt b'tifla Franċiża li mhux kapaċi titkellem bil-Franċiż. F'Malti iżda din teżisti. U mhix kwistjoni għax il-ġenituri jkellmu l-uliedhom bl-Ingliż. Il-fatturi huma bosta. Illum il-materjal audiovisiv biex niftehmu il-YouTube, il-Netflix huma parti integrali minn dak li esperjenzaw it-tfal. U hemmhekk il-materjal bil-lingwa Maltija huwa limitat ħafna. U għalhekk li qed nintrabtu li jsir investiment qawwi biex jiġi żviluppat materjal audiovisiv tal-ogħla kwalità bil-lingwa Maltija li jistimula l-qari u t-tagħlim tal-ilsien Malti. Se nwaqfu wkoll ċentru tal-letteratura u rakkuntar tal-istejjer sabiex insaħħu l-ħiliet tal-elokwenza fil-lingwa Maltija fit-tfal. ċentru li jservi wkoll bħala spazju soċjali għal skop ta' inklużjoni. L-appell tiegħi dwar dan is-suġġett
Għaw kontinenti sħaħ li m'għandhomx l-sin tagħhom. Aħna naqra tablata, konna kolonja għal mijiet ta' snin u l-sin tagħna ma ħadulna ħadd. Għandna l-obbligu li l-sin pajjiżna intuh dejjem aktar priorità. Fuq not oħra, fuq not ambjentali, ħadd gost tal-ġranet ilu niltaqa' mal-għaqda tar-Ramblers. U hekk kif bdew isemmunna l-ewwel proposti tagħhom kelli nwaqqafhom. Kienet dwar il-ħolqien tal-ewwel National Trail li jaqqat il-vant mal-punent tal-Victoria Lines. Għattilhom serħu raskom hemm qiegħda fil-manifest tal-Partit Laburista. Uqsamt magħhom propost oħra mill-mittidea wkoll, dik li jkollna demarkazzjoni ċara ta' żoni u l-passaġġi li huma pubbliċi fil-kampanja tagħna. Nafu li mhux proċess sempliċi. Iżda rridu nibdewh u eventwalment jitlesta. Żona. U bekk nassiguraw li permezz ta' app b'mod sempliċi wieħed jassigura li jiġu rispettati d-drittijiet tas-sidien privati fil-waqt il-familji jkollhom b'mod ċar iż-żoni li fihom jistgħu jmorru jimxu u jgawdu l-ispazji pubbliċi ma' wliedhom. Jekk ser nitkellmu fuq l-iżvilupp hawnhekk irridu nollu l-livell tal-mod kif isiru l-affarijiet. Proġett irid ikollu mhux biss data meta jibda, iżda wkoll meta ser jispiċċa biex jitnaqqas l-inkonvenjent. Dan fil-waqt li jiddaħħlu n-National Building Codes, il-liċenzjar tal-kuntratturi u l-ħiliet tal-ħaddiema fuq il-lantijiet tax-xogħol. Nista' nibqa' għaddej imma ħansemmi fil-qasir ħafna numru ta' miżuri u setturi oħrajn li l-manifest li għandkom fidejkom taraw li dħalna fid-dettall fihom. Is-saħħa mentali, priorità assoluta. Ir-realtà ta' parental alienation, terminu ta' żmien fis biex jinqataw kawżi ta' separazzjonijiet, kura, kustodja, aċċess u manteniment fl-aħjar interess ta' kulħadd, speċjalment it-tfal. Ir-rwol kruċjali tal-Kunsilli Lokali tagħna, riġenerazzjoni soċjo-ekonomika li tilħaq il-pajjiż kollu. 30% tal-ispejjeż fuq investiment ġdid jew rinnovar tal-lukandi, proġetti ta' enerġija rinnovabbli offshore, il-prinċipju ta' sħubija mandatorja fi trade union, aktar tisħiħ tal-kundizzjonijiet tal-korpi dixxiplinati, l-istess għall-allima, kindergarten assistants, earlier educators u l-frontliners kollha fil-qasam tas-saħħa. Ir-rekreazzjoni u d-delizzi fosthom siti għad-dilettanti tal-caravans u l-camping. Aħna mhux insemmuhom biss bħal ħadd ieħor, iżda jekk tfittxuhom fil-manifest qegħdin hemm iswed fuq l-abjad. Tisħiħ sostanzjali tal-għajnuna lil persuni celiac, ċentru ġdid tal-Arkivju Nazzjonali, inċentivi b'saħħithom għal startups, id-dimensja u s-solitudni, in-nisa, iż-żgħażagħ, l-istudenti, persuni LGBTIQ+, persuni b'diżabilità, l-anzjani tagħna, il-bdiewa, r-raħħala, s-sajjieda, aktar ħarsien u drittijiet għall-annimali, aktar faċilitajiet sportivi, inkluż dixxiplini oħrajn bħal mal-futsal, tnaqqis fit-taxxa għal 7.5% għal aktar nies li jaħdmu fis-settur sportiv, l-arti, il-kultura, għawdex b'inċentivi għal ħolqien tax-xogħol 10% ogħla minn Malta, id-dilettanti tal-motorsport li ser jaraw il-ħolma tagħhom issir realtà, il-festi, il-gażini tal-banet u nista' nibqa' nsemmi. Dal-partit huwa ta' kulħadd u ma jinsa lil ħadd. Permettuli imma bil-fors ħajkolli niddedika ftit ħin biex inwieġeb għal ħafna ħmerijiet li smajna fl-aħħar ġranet. Ma stajtx inwieġeb qabel għax kif qalulkom kont biżi ħafna mal-fotokopier. Apparti ċajt. Naħseb fl-aħħar ġranet l-aktar li kellhom xogħol żejjed kienu dawk li jieħdu ħsieb il-website tal-Partit Nazzjonalista. Fl-ewwel jiem tal-kampanja nbidlet il-kandidatura -4
mbagħad kellhom jaġġornaw il-manifest darba 2, 3, 4, 5 u tlift il-count. Manifest amateur u diżorganizzat u ngħidha b'responsabilità li ma' kuljum li għaddi jirrealizzaw kemm nesew nies u kemm kitbu affarijiet li qashuma stess ma jafu jispjegaw jew x'ifissru. Imma ċ-ċertifikat tal-medjokrità ma taħħadd iktar ħlief Bernard Gregg innifsu. Mela jekk ikollok viżjoni għal pajjiż, tmur fl-ewwel ġranet tiegħek, tmur tiftaħar b'miżura li ħadd ifranka ċitazzjonijiet in-nies. Ara aħna morna mal-ewwel 700 miljun għall-ambjent, tnaqqis fit-taxxa l-familji, self-employed, negozji, żieda fil-pensjonijiet u 10,000 euro għal first time buyers. Hekk tfisser li tkun preparat, Sur Bernard Gregg. Apparti dan kollu. Ħanala bi 3 punti importanti. L-ewwel, ħanagħmel appell lilkom kollha lill-Partit Laburista li jmur lil hinn mill-elezzjoni. Dak li żamm dan il-moviment b'saħħtu huwa t-tiġdid kontinwu. Tiġdid li jrid ikompli għaddej dejjem. Jekk ma toqgħodx attent faċli jiġrilek bħal ħadd ieħor li tkun qed issegwi Kunsill Ġenerali ta' sentejn ilu u tistħajlek qed tara reunion tal-MZPN tan-1970s. Mhux qed niċċajta mhux biex nitku, biex nitalmu. Biex nitalmu minn dak li għadda minnu ħadd ieħor. U għalhekk sodisfazzjoni enormi għalija nara mijiet ta' żgħażagħ attivi f'dil kampanja, mijiet ta' uċuħ ġodda, nies li ħadmu kull kampanja li naħdem fiha jien, nies li ilhom attivi minn qabel twelid jien, kollha flimkien. Dak l-appell tiegħi, nkomplu niġġeddu dejjem. It-tieni, li l-partit minkejja li jkun fil-gvern irid iżomm id-diskussjoni politika ħajja tul il-leġislatura kollha. Diskussjoni li ddur mal-aġenda riformista ta' dan il-partit, li l-partit ikun stakeholder ewlieni fil-pajjiż, irrispettivament jekk ikunx fil-gvern jew le. L-arena tal-policy making, l-arena tad-diskussjoni, mod speċjali jekk inkunu fil-gvern, il-partit b'mod distint irid ikun fuq quddiem fiha. Kruċjali, dak li jżommu ħaj partit, dak hu partit. Politika u diskussjoni. It-tielet, dak kollu li hemm fil-manifest, dak kollu li tkellimna dwaru illum fil-ġimgħat li għaddew u fil-ġranet li ġejjin, hemm fattur kruċjali li jiddetermina narawh x'isir realtà. Kollox jiddependi jekk il-poplu Malti Wawċi jagħtix il-fiduċja lil dan il-moviment fis-26 ta' Marzu. Kemm għandna proposti sbieħ għall-futur ta' dan il-pajjiż? Kemm sar ġid fl-aħħar snin? Dan kollu jista' jkompli biss jekk kollha kemm aħna naħdmu b'umiltà biex Robert Abela jingħata l-ewwel mandat tiegħu bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Nagħlaq bi ftit ringrazzjamenti li huma dovuti. Semmi uħud minnhom Ramona. Lit-tim kollu li ħadem fuq il-manifest, mo speċjali sħabi Tyson Fenech u Ryan Spanjol li flimkien ikkoordinajna dal-proċess. Sija twal ma sija ta' pjaċir. Lil Lewis Gregg tal-gwida kontinwa, intelligenti u profonda tiegħu mill-bidu sal-aħħar. Grazzi Lewis. Kumplament tat-tim fosthom Georgina, Joel, Tessie, Mariella u George, Ramona Tartu Mirjam Dalli li kienu mill-bidunet fil-proċess tal-mittidea, iċ-chairpersons tal-Policy Fora, korpi kostituiti, NGOs, intom li ġejtu l-qoddim l-idejat tagħkom, deputati, kandidati, fondazzjoni idejat, iż-żgħażagħ, in-nisa, il-veterani, kollha kemm intom lilkom sħabbi delegati u l-eżekuttiv tal-Partit tal-Fiduċja u b'mod speċjali il-Prim Ministru Robert Abela li kien il-katalista wara del manifest elettorali, manifest imsejjes fuq prinċipji soċjal-demokratiċi li jaħsbu f'kulħadd għal Malta flimkien għax il-futur sabiħ. Grazzi ħafna.
U issa nista' nħabbar li l-unika verżjoni tal-Manifest Elettorali Malta flimkien tinsab ukoll online fuq robertabela.mt. U issa wasal il-moment biex qudiem din il-konferenza ġenerali nressaq għall-approvazzjoni tagħkom il-Manifest Elettorali Malta flimkien. Dawk favur? Dawk kontra? Il-Manifest Elettorali tal-Partit Laburista għadda vot unanimu. Grazzi ħafna. Lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-Dr. Lydia Abela.
Grazzi ħafna. Ftit tal-ħinilu wasalt mill-Kunsill Ewropew li nżamm ġewwa Franza u llejla il-lejla ġejt hawnhekk sabiex inniedu pjan ambizzjuż għal pajjiżna. Imma ma nistax nibda nitkellem dwar il-futur jekk ma nirriferix għal dak li għaddej madwarna. Ġie oħra fej sfortunatament erġajna rajna kif id-dinja tista' litteralment inbidel ta' taħt fuq u jidħol sens ta' biża' u instabilità madwarna. Fl-istess ħin imbagħad l-importanza illi kollha kemm aħna inżommu sod mal-valuri tagħna bħala Maltin, bħala Ewropej u bħala ċittadini tad-dinja. U meta bdejt naħseb fuq dak li qed nipproponu bħala partit, programm elettorali pożittiv, ħsibt ukoll fuq dak illi iwassalna biex inkunu hawn attivi ġewwa partit politiku dwar għalfejn b'umiltà qiegħed nitlob li ningħata dan l-ewwel mandat biex immexxi l-pajjiż. U għalfejn qiegħed nitlobkom biex tingħaqdu miegħi f'din il-kampanja. Meta rajt l-air strikes fuq sptar ta' tfal kif rajna l-bieraħ f'Mariupol, irrabjajt. Mhux biss għaliex intilfu l-ħajjiet imma tgħidax kemm kien attakk kodar dan. Att ta' ħażen. Kien dan dal-messaġġ li għaddejt mal-mexxej Ewropej il-bieraħ illum ukoll illi l-ġlieda hija kontra dak li huwa ħażin. U l-irwol il-missjoni Mediterranja tagħna hija li naħdmu favur il-paċi, favur dak li huwa ġust. Għaliex hemm affarijiet li jmorru lil mill-politika. U dak li għaqadna bħala poplu huwa ħafna ikbar minn dak li jifridna. Għalhekk il-valur li l-aktar noss bħala persuna huwa dak il-valur li rrid nara jikber ġewwa pajjiżna li nista' niġbru f'kelma waħda. Ġustizzja, il-fairness. U aħna maħniex poplu li ndawru wiċċna jekk naraw l-inġustizzja. Aħna poplu li jgħader, li jħobb u li nieħdu ħsieb xulxin. Huwa hekk li nixtieq nara għal dal-pajjiż. U meta jgħidulna li x-xogħol fil-politika ma jagħmilx differenza u li n-nies ma jinteressahomx jew huma indifferenti, nruhom ix-xogħol illi għamilna. U llum nistgħu nruhom kif dal-pjan tagħna li qed nippreżentaw għal 5 snin li ġejjin huwa wieħed li joffri ruħ soċjali fejn se naħdmu għal pajjiż aktar ġust bbażat fuq il-valur tal-fairness. Valur li rridu nuruħu ukoll fil-kuntest tal-politika internazzjonali. Permettuli mbagħad naqsam magħkom dak li nemmen fih. Il-valur tal-imħabba u tas-solidarjetà. Kbirt nisma' fuq il-valuri soċjodemokratiċi li huma bbażati fuq valuri ieħor daqstant sabiħ, ir-rispett. Influenzat mill-ħidma fil-qasam sportiv, it-trade unionizmu u l-volontarjat ukoll. Komplejt inwettaq dan bix-xogħol li għamilt kull meta intlabt nassisti għaqdiet volontarji, semmi l-esperjenza mal-Caritas li għalmitni kemm vera tista' tagħmel differenza għal xulxin dak li tallimt. Fuq kollox imbagħad kieku kelli niġbor kollox naqqad kollox flimkien. Ngħid dal-valuri niġborhom f'kelma waħda. Il-familja. Lidja u Ġorġa li huma ispirazzjoni kontinwa f'ħajti. U llum fdat b'responsabbiltà ta' familja akbar. U dak huwa illi qed impoġġu qudiemkom illum pjan ta' kif se nibqgħu ntejbu lil dan il-pajjiż
pajjiż li jgħix bħala familja waħda. Pjan trasparenti semmi għadenji l-aktar qabel frott xogħol ta' xhur sħaħ u diskussjonijiet intensivi li kellna. Uħud minnhom ma' nies li għaddew minn esperjenzi personali li kienu bsin ukoll. U li smajnihom u li f'dan il-programm ta' gvern ġdid il-proposti tagħhom sabu posthom. U sabu posthom mhux bħala xi proposta standalone imma bħala parti minn pjan sħiħ ta' kif se nfasslu pajjiż isbaħ, pajjiż ta' opportunitajiet indaqs, pajjiż li joffri kwalità ta' ħajja aħjar. U iva dal-programm li qegħdin irresqu llum huwa frott ta' xhur ta' ħidma ta' partit u ta' moviment li ma waqaf qatt tibiddel, qatt ma waqaf jitgħallem u qatt ma qal li wasal lanqas. Xogħol li kif jaf kulħadd sar waqt li konna qed immexxu gvern fi kriżi li jotrot id-dinja kollha. Naraw li nsalvaw il-ħajjiet tan-nies qabel kull konsiderazzjoni oħra u li naraw li noħorġu b'saħħitna aktar minn qabel. Li nżommu l-għajxien u x-xogħol tan-nies għaddej. Waqt li fl-istess waqt għamilna riformi enormi kif jitmexxa l-pajjiż. Fejn għall-ewwel darba rħejt minn idejja poteri li kellu kull Prim Ministru qabli. U waqt dan kollu bdejna infasslu pjan biex nibnu l-Malta tagħna. Dan huwa l-moviment li ma jaqafx jiġġedded. Dan huwa l-moviment illi ma jaqafx ġurnata waħda jaħseb kif pajjiżna jista' jkun aħjar għal uliedna. U jekk joġobkom tisilfuni l-fiduċja tagħkom bl-ewwel mandat tiegħi se nara li dan il-pjan jitwettaq u jitwettaq kollu. Għandna l-kredibilità u t-track record li jitkellem għalina. Din hija l-kelma tiegħi magħkom. Pjan miġbur f'proposta li qed juri evoluzzjoni t'idejat u ħsibijiet għal ħtiġijiet tagħna. Dan huwa pjan ambizzjuż għal Malta isbaħ milli diġà għandna. Pjan ambizzjuż għal Malta t'opportunitajiet akbar għal kulħadd. Pjan ambizzjuż għal Malta li toffri kwalità ta' ħajja aħjar lil kulħadd. Mhuwiex more of the same, imma huwa blueprint għat-tmexxija tal-futur. U meta se taqraw dal-pjan issa se tindunaw illi dak li qegħdin nipproponu għal 5 snin li ġejjin se nkunu inkomplu ntejbu fuq it-tajjeb li sar mill-2013 il qudiem. Pajjiżna tant mexa l qudiem ngħid jien ġera saħansitra l qudiem. L-lum nistgħu niffukaw fuq bidla fil-prijoritajiet ukoll. Ejja ngħiduha kif inhi. Hawn xi ħadd li jista' jgħid li pajjiżna m'għamilx passi ta' ġgant fit-tmexxija ekonomika u finanzjarja, li ma tajjibniex l-infrastruttura tat-toroq, li ma għamilniex passi pożittivi ħafna fil-qasam tal-enerġija u li ma raħħasniex il-kontijiet tad-dawl, jew li ma ssaħħitx ix-xibka soċjali, jew li ma għamilniex rivoluzzjoni fil-qasam ta' drittijiet ċivili. Però ħbib tiegħi ħaġa waħda ngħidilkom ukoll, m'għandna qatt naħsbu li għax wettaqna dan kollu, il-poplu għandu jivvutalna bidritt. U għalhekk illi qed inresqu qudiemkom pjan trasparenti, bidla fil-mod kif nagħtu priorità lil ċertu oqsma fuq oqsma oħra. Se nibda mill-ekonomija. Il-pedament tista' tgħid ta' kollox. Ekonomija li taħdem għal kulħadd. Ekonomija li
ma twassalx biss għal figuri ekonomiċi sbieħ kif għandna diġà, imma waħda li twassal għal kuntentizza fejn il-pedament ta' din l-ekonomija jkun it-titjib tal-kwalità tal-ħajja. Ekonomija li taħdem għal futur isbaħ. U issa nafu wkoll għadna ħerġin minn pandemija. U għandna pressjonijiet ġodda wkoll. Sfidi internazzjonali ġodda ġewwa l-Ewropa stess. Ewlenija fosthom kif se naħdmu biex inżommu il-prezz tad-dawl, tal-fuels u tal-gass biex jibqa' stabbli. Barra minn xtutna tissegwu u l-ħadd qed isegwi l-aħbarijiet. Kollox para l-fuq. Magħna iżda tafu kif mexxejna fl-iktar żminijiet ta' inċertezza ta' madwar id-dinja kollha. U dik hija tmexxija li dal-pajjiż reġa' għandu bżonn. Tmexxija stabbli li taf tieħu d-deċiżjonijiet sodi biex toħloq klima li timxi l qudiem. Fl-aħħar snin Malta saret hub tal-startups. Joffru opportunitajiet ikbar ta' xogħol li huwa speċjalizzat u li huwa imħallas sew ħafna. Xogħol li jgawdu minnu tfal tagħna. U mhux qed nitkellmu hawn dwar settur ekonomiku fl-arja qed iseħħu diġà dawn. U se nagħmlu issa qafas leġislattiv ġdid li se jkun qed jirregola l-startups f'pajjiżna u jagħtihom inċentivi fosthom fil-qasam tar-regolazzjoni fiskali. Biss mbagħad insemmi kif f'dal-aħħar ġimgħat inawgurajna investimenti ġodda ta' miljuni kbar ta' euro. Kumpanija fis-settur ta' security printing li se tibni fabbrika oħra, kumpanija fl-avjazzjoni illi inawgurat fost l-aqwa hangars li hawn fl-Ewropa, inawgurajna kumpanija ġdida f'Jamanta li se topera f'Malta l-ewwel darba fil-qasam tal-farmaceutika u fadlilna mhux biss għaliex qed noħolqu setturi ġodda, mhux biss qed noħolqu wkoll xogħol speċjalizzat li jħallas ħafna, imma wkoll qed noħolqu dawk il-karrieri li mhux biss iwasslu għal titjib fis-salarji, imma jagħtuk xogħol li joffri futur isbaħ u kwalità ta' ħajja aħjar ukoll. Dan huwa dak li bnejna flimkien. L-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, l-anqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. Il-pedamenti ta' sigurtà ekonomika u stabbiltà. Għalhekk iżda li nibqa' ninsisti fuq dal-punt, ma nistgħux nieħdu l-affarijiet for granted. Għalina qatt huwa biżżejjed illi nilħqu l-aspettattiva tan-nies. Irridu neċċeduha kull darba. Tal-kunċett imbagħad jestendi għal suġġett li għalija għal pajjiż huwa importanti ħafna, l-ambjent. U li nwasslu pajjiżna li jilħaq il-climate neutrality. Ħanuru anka f'dan il-manifest kif qed nagħmlu tranzizzjoni tal-prijoritajiet tagħna biex insebħu pajjiżna u nħaddruh b'aktar spazji miftuħa u ġonna li jistgħu jitgawdew mill-familji tagħna. Qed nitkellmu hawnhekk dwar x'pajjiż irridu nħallu lil uliedna. L-ewwel nett għandna id-dmir illi nippreservaw il-wirt naturali ta' pajjiżna. Dak li sibna ma nistgħux neqirduh u rridu nieħdu ħsiebu. Dak huwa l-ewwel prinċipju li nitilqu minnu. Imma mbagħad lil minn dak l-ewwel prinċipju se nikkonvertu numru ta' toroq prinċipali ta' traffiku anka dawk li għaddu miċ-ċentru tal-ibliet u tal-irħula tagħna fi spazji miftuħa. Postijiet li minn toroq traffikużi se jsiru pulmuni ħodor fejn tista' tirrilassa ma' tfal, mal-familja. Imbagħad irdu noħolqu netwerk ta' spazji ħodor miftuħa ġewwa pajjiżna f'Malta kif ukoll f'Għawdex
li tista' tilħaqhom bla ma jkollok għalfejn tuża l-karozza. Dan proġett ta' 700 miljun euro li se jibdel wiċċ pajjiżna fuq medda ta' 7 snin. Nemmen li issa wasal iż-żmien illi nieħdu azzjoni deċiżiva f'dan ir-rigward. Mhux biss, anzi, mhux b'mod illi innaqsu ir-ritmu ekonomiku, dak ikun żball fundamentali. Laqqas nistgħu neqirdu dak illi ksibna. Imma rridu naħdmu b'xift illi ikollna pajjiż li jkun aktar intelligenti, aktar smart fl-approach tiegħu tal-ippjanar tal-iżvilupp li jkun sostenibbli u li jkun bilanċjat u li nikkontrollaw żvilupp li ma jagħmilx sens għar-realtajiet ta' pajjiżna tal-lum. Pajjiż li fih irridu ngħixu ħajja li tkun aktar sana. Għandna pjan li huwa wieħed ambizzjuż ħafna. Pjan li saħansitra il-President tal-Kummissjoni Ewropea li kont ma' ħaftit tas-sigħat ilu ġewwa Franza sejħitlu l-RRP tagħna bħala l-aktar pjan ambjentalment b'saħħtu fost l-istati kollha tal-Unjoni Ewropea. Insemmi il-qalba lej flotta ta' vetturi li tkun waħda elettrifikata, kemm dik privata kif ukoll ta' trasport pubbliku. Sistemi ta' trasport pubbliku mbagħad li jkunu aktar effiċjenti u fil-ħin. U li minn Ottubru li ġej se jkunu b'xejn għal kulħadd. Miżura ambjentali din daqskemm hija wkoll soċjali. Għalhekk se nara li fi żmien li ġej dan il-pajjiż ikun wieħed isbaħ bi kwalità ta' ħajja aħjar u fejn tgħix aħjar ukoll. Biex uliedna u anke l-ġenituri tagħna lkoll ngħid jien kemm aħna ngħixu f'pajjiż isbaħ. Dan allura mbagħad iwassalna li rridu noffru Malta li toffri l-isbaħ futur għat-tfal tagħna l-uliedna. Għax Malta se tkun iva il-pajjiż tal-opportunitajiet. U se nibdew minn dak li nsejjaħlu l-punt kruċjali, essenzjali, anzi, biex naraw it-titjib ta' pajjiżna, l-iktar punt forsi fundamentali, l-edukazzjoni. Permettu li nkun ftit autokritiku hawnhekk, li ma konniex biżżejjed ambizzjużi fir-riformi li għamilna s'issa. Sar ħafna, tifhmunix ħażin. L-iskejjel tagħna qatt ma kienu attrezzati daqs kemm huma llum. Qatt ma kienu fi stat aħjar milli huma llum. L-edukaturi tagħna li minn hawnhekk insellmilhom minn qalbi huma fost l-aqwa fl-Ewropa u ta' dan irridu naraw u nagħtihom kelmti li jieħdu l-paga li ħaqhom għaliex huma qed jippreparaw lill-uliedna u l-futur ta' pajjiżna. Imma insaqsi, għamilna biżżejjed biex naraw illi il-workforce tal-lum tissodisfa l-impjiegi li qegħdin noħolqu, għandna biżżejjed studenti li qed isiru xjentisti, spiżjara, inġiniera, tekniċi, software developers, mathematicians, dawn huma l-karrieri illi qegħdin noħolqu. U nsaqsi wkoll imma tilejn biżżejjed żgħażagħ li għandhom f'idejhom snajja li huma determinanti biex pajjiżna jibqa' għaddej u noħolqu l-iskills neċessarji għall-industriji tagħna. U dawn ħbib tiegħi huma snajja li jħallsu tajjeb ħafna. U dawn huma d-domandi illi rridu mhux biss nindirizzaw, imma li jkollna r-risposta lihom. Bekk irridu nimxu lejn pajjiż li jipprepara aktar lill-uliedna fis-suġġetti STEM, jiġifieri dawk tax-xjenza, tat-teknoloġija, tal-inġinerija u tal-matematika. Imma nemmen ukoll illi ikollna skola li tħarreġ
fis-snajja tant importanti u li tipprepara nies tekniċi għad-dinja tax-xogħol. Insellem ix-xogħol hawnhekk illi qed isir mill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, l-Università, l-MCAST, l-ITS ukoll. Imma ejja naqblu flimkien illi rridu aktar biex uliedna ma jekk jista' jkun ma jaqgħu qatt barra x-xibka ta' tagħlim u ta' taħriġ. Biex ma nitilfu l-ebda talent la tal-moħħ u laqqas tal-id. U l-edukazzjoni ħbib tiegħi ma tiqafx malli tagħlaq 20, 25, 30 sena. It-tagħlim u kif ukoll it-taħriġ jibqgħu magħna tul il-ħajja kollha tagħna u proċess illi jevolvi. U nemmen ukoll illi l-ekonomija, anzi konvint minn dak li qed ngħid, l-ekonomija u l-edukazzjoni mhumiex buzzwords. Il-kap tal-oppożizzjoni tkellem u baqa' jitkellem fuq oqsma ekonomiċi li jeżistu diġà. Jien nitkellem magħkom fuq kif se nippreparaw lil uliedna biex dawn l-industriji isibu ħaddiema biżżejjed u preparati tajjeb biex jaħtfu il-mijiet ta' karrieri li qegħdin noħolqu. Li huma il-ħbib tagħna tal-oppożizzjoni sfortunatament għadhom lanqas indunaw bl-opportunitajiet li ħloqna fl-ekonomija. Jaħseb wara kemm għandhom u jista' jkollhom il-viżjoni li jistradaw l-edukazzjoni biex iwasslu lill-uliedna fit-triq tal-opportunitajiet. U għalhekk ukoll ħbib tiegħi, ħalli ma nitkellimx wisq fuq l-oppożizzjoni. Għalhekk ukoll aħna f'dan il-manifest qed nagħtu l-garanzija tfal. Garanzija li nagħtiha jien ukoll. Fejn irrid kull tifel u tifla ikollhom l-istess opportunità li jimxu l-qudiem bl-istess ammont ta' għodda f'idejhom biex anka min il-ħajja ma tagħtux l-istess opportunità ikollu l-istess riżorsi daqs dawk li ġejjin minn familja li tista' aktar finanzjarjament. Toolkit li se nkunu qed nipprovduh aħna minn uniformi b'xejn għal set kotba biex uliedna jitalmu b'librerija d-dar, sa laptop, sa tablet b'xejn biex ilaħqu mal-bżonnijiet kollha ta' tfal, sa servizz ta' internet b'xejn. L-istess set todda biex uliedna kollha, u nenfasizza l-kelma kollha, jitilqu il-vjaġġ edukattiv tagħhom fuq l-istess livell. Uliedna kollha li jridu jitilqu minn pożizzjoni aħjar biex jikkompetu f'dinja globali fejn ir-riżors umana mhux biss hija skarsa imma meħtieġa kull imkien. U għalhekk ukoll li se nibqgħu ninċentivaw biex uliedna jibqgħu fl-edukazzjoni kif ukoll fit-taħriġ permezz ta' qotja ta' 1,500 euro, jiġifieri 500 euro fuq medda ta' 3 snin 500, 500 u 500 minn mindu jispiċċaw l-edukazzjoni obbligatorja tagħhom. U għalhekk nitkellem dwar pajjiż illi qiegħed jinvesti u se jibqa' jinvesti fuq uliedna. Dan il-pajjiż huwa wieħed ta' opportunitajiet għax irrid illi uliedna l-istilel ta' Tim Malta ikollhom opportunitajiet indaqs. Anzi, iva kull tifel u tifla f'Malta trid titlaq mill-istess punt ta' tluq sabiex ikunu huma li jieħdu l-pajjiż fil-livell li jmiss. U dak imbagħad li jaqgħad da kollu li tkellem dwaru s'issa. Il-ġustizzja, il-fairness. Fairness għan-nisa, fairness għall-komunità LGBTIQ u għall-minoranzi oħra li ma rridux narawhom aktar li jkollhom joqogħdu jiġġieldu għal dak li huwa tagħhom, għad-drittijiet tagħhom. Imma rridu narawhom fil-Parlament, fil-boardrooms tal-ikbar kumpaniji, fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, bidritt. Għaliex, ikolli nistqar magħkom, għadna ngħixu wisq sfortunatament f'dinja forsi ukoll f'pajjiż tal-irġiel.
fejn anka jekk jew ħafna drabi mhux b'intenzjoni, kultant jew nitkellmu b'mod sessist jew b'nuqqas ta' rispett. Realtajiet fejn ir-raġel għandu opportunità aktar minn mara biex jirnexxi u fejn il-mara da mhux dejjem rispettata biżżejjed. U għalhekk li nisħaq li rridu ndaħlu ir-rispett f'dak kollu li nagħmlu, f'dak kollu li ngħidu. U s-sens ta' fairness għal kull mara f'pajjiżna. Hawnhekk imbagħad nemmen li huwa l-ħsieb, anzi il-kultura illi rridu nirriformaw. U f'dal pajjiż imbagħad għandna l-bażi għalhekk ukoll. Xi tfisser ugwali? Ugwali tfisser ukoll li kulħadd ikollu ċans isir ġenitur. U nistqar magħkom li Amanda llejla u Manuel emozzjonawni daqs dakinhar meta iltqajt magħhom għall-ewwel darba ftit tal-jiem ilu, ftit tal-ġimgħat ilu. Kienet din il-koppja u koppja oħra magħhom li tatni s-saħħa li niġu l-qudiem hawnhekk qudiemkom bir-riformi fil-liġi tal-IVF li il-prinċipju warajhom huwa li nużaw il-mezzi l-aktar xjentifikament avvanzati biex kull raġel u mara ikollhom l-istess opportunità u ċans illi jsiru ġenituri. Il-ġustizzja, is-sens ta' fairness, f'dak kollu illi qegħdin nipproponu f'dan il-pjan. Malta tal-futur illi aħna qegħdin nipproponu hija Malta fejn kulħadd ikun aċċettat, fejn irridu nħadnu lil kulħadd irrispettivament mill-ġeneru, irrispettivament mis-sesswalità jew l-identità, Malta li tħobb, Malta li ma tibżax mid-diversità, li ma tibżax tagħti ċans lil kulħadd l-istess. Għaliex minn dawn il-prinċipji għandna biss x'nirbħu bħala pajjiż. F'pajjiż hekk imbagħad allura is-saltna ta' dritt u r-riformi li wettaqna u li qed inwettqu ġewwa d-demokrazija tagħna iridu kollha kemm huma jirriflettu dal-prinċipji. Għas-saltna ta' dritt b'saħħitha f'pajjiż bi ħsieb ħieles li jirrispetta l-arti, l-isport, il-kultura, iwasslu magħdudin flimkien għal pajjiż li hu wisbaħ. Imma mbagħad biex nistgħu wettqu dan kollu qed nitlobkom illi tisilfuni l-fiduċja tagħkom. Qed nitlob il-fiduċja tal-Maltin u l-Awċin kollha biex jagħtuni l-ewwel mandat tiegħi biex inwettaq dawn il-prinċipji li tkellim dwarhom magħkom illejla. Nitlobkom tatuni il-privileġġ illi nwettqu dan il-pjan, blueprint għal Malta tal-futur. Is-26 ta' Marzu huwa jum wisq importanti biex intom tgħidu u hija ħanaqbiża mhux kollha l-istess daw. Le, mhux kollha l-istess u se taraw minn hawn id-differenza bejn min qed jipproponi viżjoni għal pajjiżna għal min jieħdok lura. Hija elezzjoni importanti wisq biex ma tivvotax. Mhux l-aktar lil min tivvota, imma li tivvota. Jien għandi fiduċja fil-pjan tagħna, għandi fiduċja f'dan il-programm ta' tmexxija tagħna. Għandi fiduċja li jekk tivvota l-ambjent
se tkun qed tagħżel lil dan il-pjan. Għandi fiduċja li jekk se tagħżel Malta isbaħ, se tagħżel din il-viżjoni. Fiduċja li jekk se tagħżel Malta ta' opportunitajiet, se tagħżel dan il-manifest. Għandi fiduċja wkoll li jekk trid kwalità tal-ħajja aħjar, se tagħżel dan il-ħsieb. Fuq kollox iżda fiduċja fikom li tridu ġustizzja u fairness li se tażlu lil dan il-moviment. Għalhekk tibqgħux id-dar, tażlu x'tażlu, toqgħodux lura, oħorġu u vvutaw għax għandi fiduċja fl-għażla tagħkom. Għax flimkien nistgħu nwettqu il-futur. Malta flimkien għaliex il-futur sabiħ.